L-aħbarijiet tal-ġurnata tal-Purple Man. L-aħbarijiet tal-lum huma dwar il-pu. Ta' kien hemm mela u marret biex tagħmel facelift. U dan it-tabib qalha ħa nagħmellek pum f'rasek. Din hija teknoloġija ġdida kemm iddawwar daqsxejn il-pum u inti kollok facelift. Dan huwa pum żgħir li taħbih wara xahrek. Ħalli ma jagħtix fil-għajn. Dik hekk għamlet għamlitu, ħalsitu, lestit mis-surgery, waħlura l-pum u marret lura li jiddan. Għadda żmien u marret lura għandi t-tabib. Ella għaw, sinjura, kollha sew kif morna, kollha sew. Għadlu tajjeb, ħafna, ħafna tajjeb, ta' għadlu mam, jizni għandi bask tijiet għonek taħtajnej, ke, għadlu ma nistax jitilqu. U dak, għalla għajna żeminnak, sinjura. Ella, tanda għartu l-bum li zzejzet tal-għolek taħtajnejk. Mandiċ għalfejn għazemin zazik xabba dak il-mustaċi u xek. Li kiku ma dawk l-aħbarijiet ta' kull jum. Għaddar ma lejmis. Bye bye.